Il-podcast il-politiku u miġjub lilkom minn Friends Kebab and Grill li jinstab 16 triq il-Kappillan Ħamrun. Tista' ssibhom ukoll fuq Bolt Food. Brothers Wholesalers and Groceries. Jaqasmu ċilindri tal-gas tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 99 07 71 43 jew 99 11 6322. Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdorf imsida. Nilqakom għall-programm ieħor il-Politiko. Lejja ġew l-istudju miegħi nilqa' lill-Onorevoli Bernice Bonello tal-Partit Nazzjonalista nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi inti Malcolm tal-istedina. Mela, tista' tgħidilna xi ħaġa fuqek qabel nibdew għad-domandi li għandna llum. Jien għandi 27, studenta tal-liġi, pero qabelek ukoll graduate fil-European Studies bħala bachelor's u għamilt Masters Human Rights Law u sterġajt konflejt bħala studenta. Naqgħod il-fgura. U allura ikkontestajt fuq distretti ta' South, fuq it-2 fuq il-4. Din hija l-ewwel leġislatura tiegħi bħala membru parlamentari, waħda mill-iżgħar, it-tieni l-iżgħar propjament. L-esperjenza tiegħi għalkemm nista' ngħidlek forsi għandix hobbies, ma tantx jifdallek ħin ikollok il-hobbies waqt li tkun fil-politika xi kultant forsi jirnexxi li nara xi episodju li hemm law jew xi film għax sports u training ma tantx ikolli ċans għalihom. Ġifieri għadni l-ewwel darba hija esperjenza sabiħa, apparti ħafna affarijiet imma fl-aħħar mill-aħħar in ġenerali hija esperjenza sabiħa, esperjenza li titgħallem ħafna minnu. U anke minn aspett ta' studju nista' nallaċċja l-istudju kemm ta' qabel kif ukoll anke issa ma dak ukoll li qed nitgħallem, ġifieri qed immur mhux biss milli dak li taqra u dak li tisma' ma qed hemmhekk bil-qiegħda u qed nesperjenza l-affarijiet li aħna bħala Maltin ma konniex naraw li huma xi ħaġa li jirrelataw magħna dejjem, imma l-politika xi ħaġa, l-liġijiet xi ħaġa li anke jekk ma nkunux qed nindunaw xi ħaġa li ngħixuha hija ta' dejjem. Allura qiegħda hemmhekk qed nisma' qed inkun parti minn daw id-deċiżjonijiet tant kbar. Issa bħala waħda mill-iżgħar kandidati li hemm fil-Parlament kif semmejt tajjeb inti. Issiba faċli jew iktar diffiċli jkun hemm min jgħinek jew min itelfek ħanejdu hekk. Jew japprofittaru għax inti żgħira. Ara ma naħsibx li hija żgħira biss, żewġ aspetti żgħira u mara. Dawk it-tnejn flimkien ma tantx huma combination naħseb daqshekk tajbin, imma ma jimpurtax ara ħassib min jgħinek u ħassib ukoll mhux ħanejt il-kelma min itelfek, imma forsi min ħejtu iwa, għadek zaħir, eżat, il-kelma eżat. Imma xorta ġveri bħal esperienza anka li tanta eta zaħira, ikolli ċans anka li forsi minix bil-familja bit-tfal, ikolli iktar ċans biex verament nesperjenza u nagħti iktar input tiegħi fil-Parlament. Ġifieri nipprova minn sezzjoni ta' 3 sigħat u nofs, nipprova li għall-inqas nagħmel satejn hemmhekk għax il-mod ta' kif l-affarijiet jiżvolġu manka speċjalment meta nkunu wasalna fl-aħħar ta' liġi, hija xi ħaġa li inutli taqra fuqha tkun hemmhekk u qed taraħħa u qed tesperjenzaħħa. Ġifieri jiena kont ukoll f'kumitat, għamilt sentej fil-Kumitat tal-Foreign Affairs meta kelli l-Fondi Ewropej, u anka l-affarijiet li rajt f'kumitat anka fil-waqt li kienu related ma l-istudju tiegħi, kont immur anka ġieli dak il-ħin waqt li nkunu għaddejjin kumitat infittex xi ħaġa pereżempju minn notes li kien kelli biex narisma' din il-ħaġa kif tinħadem jew din għal xiex qegħdin isemmuha. Għax ovvjament inutli taqra fuq xi ħaġa ma tkun hemmhekk u tesperjenzaħħa. Imma tkun ta' eta żgħira mhux dejjem tkun daqshekk faċli, però mbagħad tkun faċli minn aspett li jkollok ħafna iktar ħin fuq idejk li tkun tista' tkun iktar preżenti u tagħti iktar l-input tiegħek u titgħallem iktar, mhux biss minn dawk li qegħdin hemmhekk, ma jiena ġifieri inċempel u nitkellem ma' ex-ministri, ex-deputati li kienu l madomx għax l-esperjenza tagħhom jaddi kemm jaddi żmien xorta tibqa' importanti. Bla dubju. Issa, ir-rol tiegħek fil-Parlament illum il-ġurnata, x'inhu eżatt?
tieħu ħsieb jew. Jiena shadow ta' Zazax u Spazji Miftuħa, meta ngħid Spazji Miftuħa ġifieri ġonna Pjazzezz u relatat ukoll ma' Project Green. Iż-Zazax ovvjament kif għattina it-tieni li żar, dejjem kont involuta ġifieri anke meta kont mindu bdejt l-università u anke qabel kont involuta fl-qdiet tal-università, kont ripreżentanta tal-istudenti tal-kors li kont fih. Ġifieri dejjem kont involuta, anke wara li waqaft mill-masters fil-kors ukoll kont ħalt f'taż-żgħażagħ tal-partit fl-MZPN. Ġifieri dejjem iż-żgħażagħ dejjem kienu għall-qalbi u ħankun onesta nibda ngħid issa meta nikber mhux ma jkollix ċans li nkun nista' nibqa' taż-żgħażagħ. Imma le huwa settur għall-qalbi ħafna, anke Spazji Miftuħa għax fl-aħħar mill-aħħar aħna ngħixu f'pajjiż li dak huwa wieħed mill-ikbar nuqqas li għandna fil-pajjiż, ġifieri wkoll nagħmel l-mutja imma mindu bdejt dejjem kelli żgħażagħ u fondi Ewropej meta bdejt, u mbagħad kelli l-Spazji Miftuħa minflok il-fondi Ewropej. Imma iż-żgħażagħ huwa suġġett huwa vast, ġifieri u jtini l-opportunità li anke ma' deputati oħra u anke ma' qdiet oħra nkun nista' naħdem magħhom. Għax żgħażagħ jidħlu f'kollox, m'hemmx ministru, m'hemmx segretarju parlamentari, żgħażagħ jidħlu f'kull suġġett. Ġifieri naħseb dik hija opportunità jiena persuna li nobgħod naħdem waħdi u gost naħdem ħafna man-nies, allura ttini l-opportunità li nkun nista' naħdem ukoll ma' nies anke deputati, kollegi oħra ġifieri. Issa peress ovvjament inti tintaqa' maż-żgħażagħ tista' tgħid kuljum u ħin kollu. X'inhu l-feedback li qed tisma' mant iż-żgħażagħ u l-aktar affarijiet li qed idejquhom fil-pajjiż għax ovvjament huma iż-żgħażagħ intom il-futur tal-pajjiż, hekk ovvjament ma nittekkirjawx il-problemi li hawn illum. Iż-żgħażagħ kif ġa semmejt, iż-żgħażagħ jidħlu f'kull settur, ġifieri jiena pereżempju xi ħaġa li jien personalment ma naqbilx magħha hija li iż-żgħażagħ jaqgħu taħt l-edukazzjoni. Iż-żgħażagħ m'għandhom jaqgħu taħt ħadd, għax iż-żgħażagħ fl-aħħar mill-aħħar jidħlu f'kull settur u aħna m'għandniex biss żgħażagħ li huma studenti. Fil-fatt waħda minn naħseb mill-ikbar problemi hija żgħażagħ li meta jaqbżu l-età ta' 24, 25, jew anke ta' 18 li jkunu waqfu mill-iskola 16, isna jintnesow, nifokaw naħsbu wisq li żgħażagħ huma studenti li dik hija problema li forsi anke jiena wkoll taġi li tiġrili li meta nkun qed nitkellem nifokaw wisq pereżempju fuq l-istituzzjonijiet edukattivi fejn jidħlu iż-żgħażagħ. Imma dik hija waħda mill-problemi għal xiex naħseb li l-żgħażagħ jaqgħu taħt edukazzjoni. Jiena ma naħsibx li żgħażagħ għandhom jaqgħu taħt l-ebda ministeru, iż-żgħażagħ għandhom ikunu għalihom għaliex anke meta tara l-budget pereżempju tinti tfittex f'kull settur biex tara sar għaż-żgħażagħ. Ġifieri u żgħażagħ il-prijoritajiet tagħhom. L-għolli tal-ħajja hija problema kbira u da der ukoll fil-Eurobarometer li ħareġ ġimagħtejn ilu jekk ma sejra żball, fejn ora li iż-żgħażagħ in ġenerali fl-Ewropa jaraw li għandhom l-għolli tal-ħajja bħala l-iktar priorità. Fil-każ ta' Malta hija it-tieni, imma hija it-tieni għax l-ewwel għandek l-ambjent u għandek il-nuqqas li m'għandhomx xogħlijiet ta' kwalità. Ġifieri jiena dik xorta nalla ċeħħamar li tal-ħajja x'inti jekk m'għandekx pagi tajbin dik hija problema wkoll li ħadd kompli żżid mal-problema tal-għoli tal-ħajja. Apparti il-proprjetà l-għoli tal-ħajja, l-edukazzjoni wkoll hija problema. Ġifieri aħna l-edukazzjoni sfortunatament dal-gvern inħoss li għadna fis-sistema antika, hija sistema fejn nimplementaw il-one size fits all. Ġifieri il-gvern ma jaddattax għall-istudenti skont il-bżonnijiet tagħhom, anke dik il-ħaġa li għadna wisq ibbażati fuq l-eżamijiet. L-eżamijiet huma kollox għal din illi vera hija sistema ħażina li l-eżamijiet huma li għandek kollox ibbażat fuq l-eżamijiet u mhux biss qed nitkellem primarja, sekondarja, anka sixth form u anka l-università u istituzzjonijiet oħra. Jiena xi ħaġa li nistgħu nidħlu fl-ixxu tal-MCAS tu hekk imma l-MCAS jien xi ħaġa li toġobni kif jimplementaw il-courses tagħhom huma li l-assessment isir b'ħafna aspetti differenti. Eżami, eżatt, assignment, eżami, prattika li huwa xi ħaġa li inti ħriġt minn hemm mhux biex kemm kont kapaċi tistudja bl-amment għal 3 sigħat
u bat wara li ħriġt insejt kollox. Taraħħa problema li l-edukazzjoni flus fil-verità jintefqu ħafna. Però mbagħad hekk tisma' eżempju l-employers jgħidulek mhux insibu. Għax għandna bżonn għalihom. Għadna nużaw is-sistema l-antika li aħna nibbażaw kollox fuq l-eżamijiet. Hija sistema li barra, meta ngħid barra pajjiżi oħra mhux biss fl-Ewropa, manka barra, qed joħorġu minna imma aħna għadna bbażati fuq. Jiena mort Erasmus meta kont qed nagħmel il-bachelors, eżami wieħed biss kelli u l-eżami li kelli kien orali. Il-bqija kollox, seminar papers, assignment, presentations, il-written exams, ma' żmien uraw li da mhux ħanejt il-kelma mhux tajjeb, imma ma tistax tibbaża inti. Għaxan bida l-ismin għankallhom kollox. Kollox, ma tistax tibbaża biss fuq unit jew suġġett wieħed ġast fl-aħħar tas-sena jew fl-aħħar tas-semester eżami wieħed written ma jien fl-opinjoni ta' min sens, qed nitkellem fuq ħalli imma jiena wkoll rajta bħala studenta studenta ma naħseb li dik dejjem kienet problema, u speċjalment għall-istudenti li mhux forsi kulħadd għandu l-kapaċitajiet tiegħu li mhux bil-fors għandhom forsi ħanuża l-kelma problemi, ma mhux problemi, forsi moħħhom jaħdem b'ċertu mod, jiena personalment ġifieri jiena dyslexic qed nitkellem minn aspett personali tiegħi. Jiena għalija eżami huwa kif saqbad tgħid, mhux ħanejt il-kelma diffiċli, ma jekk xi ħadd jagħmel 10% effort, jiena rrid nagħmel 50 biex impatti għat-10% ta' dak il-persuna, għax biex nitkellem imma dik li rrid impoġġi bil-qiegħda, raxma lin li rrid nikteb essej jew dik hija waħda mill-problemi wkoll taż-żgħażagħ li hija l-edukazzjoni u iktar ma jgħaddi żmien iktar qed nindunaw kemm hawn studenti li għandhom ċertu learning disabilities u sfortunatament qed jaqgħu mis-sistema edukattiva ħabba din. Kollha jqogħdu jintafgħu biss fuq il-pajjiż ovvjament il-qudiem. Ġifieri ħabba l-problema li aħna l-edukazzjoni narawha biss bħala based il-one size fits all u l-eżamijiet. Imbagħad għandna x-xogħlijiet, il-pagi, ġifieri żgħażagħ li qed joħorġu mis-sistema edukattiva u ħajibdew jaħdmu. M'għandniex pagi, x-xogħlijiet tagħna. Ta' ftit setturi. Eżatt, imma niċċeċ li niċċeċ ekonomiċi li ġabhom il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri il-gvern fit-12 sena x'investa biex żgħażagħ jgħidu jien ħanidħol f'dan is-settur għax hemmhekk hemm fejn nista' jkolli xogħol ta' kwalità, xogħol fejn naqla paga tajba. Ma tarax f'dawn it-12 sena, ngħidu grazzi li qed għandna setturi bħal gaming, avjazzjoni li għadhom għaddejjin u għadhom għaddejjin tajjeb anke f'pajjiżna u ħafna żgħażagħ joħorġu mill-edukazzjoni u morru jaħdmu f'dawn is-setturi. Imma hija problema li għandna li aħna m'għandniex pagi għoljin. U allura dik tkompli żżid ukoll mal-cost of living u għandek żgħażagħ li għalhekk jażlu li jmorru barra minn pajjiżna għax jgħidulek jekk ħanibda familja ma nibdiex hawn jekk għandi qiegħed fiċ-ċans li mmur barra minn pajjiżna. U mbagħad għandek is-saħħa wkoll li hija pereżempju għandek is-sexual health li hija problema wkoll priorità żgħażagħ li dan il-gvern ukoll fit-12 sena bil-sexual health policy skadut u issa, literalment issa, ħareġ biex jagħmel policy ġdida wara 12 sena skadut. Ġifieri. Ġifieri dawn huma qed nidħol ftit żgħira ta' fuq mhux nistgħu nibqgħu nitkellmu fuqhom. Imma dawn huma ftit mill-prijoritajiet għax imbagħad nistgħu nsemmu traffic, kif għatlek kull settur, eżatt. Dawn forsi iktar jaffettwaw iż-żgħażagħ għax bħal proprjetà forsi għadhom jibdew il-familja, għadhom ħajibdew il-karriera tagħhom allura l-istess bħal xogħol għadhom qed ifittxu l-ewwel darba xogħol, ovvjament ħajaraw li jsibu xogħol. Dawn naħseb iktar setturi li jorqtu forsi iktar direttament minn setturi oħra liż-żgħażagħ. Semmej daqsxejn issa l-proprjetà u naħseb ifhimni l-iktar uġieħ ta' ras kbira għal-żgħażagħ kemm jekk tkun waħda u anke tkun kopja, huwa il-prezzijiet tal-proprjetà. L-lum flat two bedroom sar 300,000 hekk mhux iktar. Ovvjament il-banek loans ma jħorġux il-bank jekk ma jkollokx jagħmel tajjeb ma teħx tort. Mhux ħajdik għax tissallab inti u jaf Alla ħares qatt tifalli l-bank isallab il-pajjiż. Inti bħala żagħżugħa forsi anke bħala parti x'taħseb imma li jista' jsir biex
nejnuhom verament iż-żgħażagħ mhux bil-Malti. Jiena Melħu bihom. ħanejt għax kelli press conference kol ġimagħtejn ilu u qabdu miegħi fuq li għandek 10,000 10 snin. Jiena kull ħaġa li tista' tgħin ngħidilha merħba biha imma fl-istess ħin. All right, ngħidlek proset tal-li għamil xi ħaġa imma hija biżejjed mhijiex biżejjed għax li inti tagħti eżatt 10 snin tagħti 1000 għal kull sena, all right, tgħid għandek 10,000 aħjar milli xejn, imma naħsibx li huwa biżejjed għal kemm kif semmejt inti il-proprjetà qiegħda tola. Kif tista' issib xi tip ta' soluzzjoni għaliha? Jiena wkoll kont tkellimta wkoll ma' Ivan Bartol li jixxedowja il-housing. U semmejta wkoll din il-press conference, aħna qegħdin nipproponu li jsir bħal housing, imma mhux housing kif nisimgħu aħna x'aħna Malta meta nisimgħu l-kelma housing moħħna jmur. Imma bini ikun forsi appartamenti żgħar imma fejn inti xi ħadd li jkun għadu ħajibda l-karriera tiegħu, għadu ħajibda l-familja tiegħu, ikun jista' joqgħod f'wieħed minn dawn l-appartamenti iħallas renta baxxa, pereżempju għal 10 snin. Sakemm hu jsib saqajh flimkien ma jekk ikun qed jibni familja, anka mix-xogħol tiegħu forsi jitlana iktar fil-paga u jkun jista' jimxi iktar. Ovvjament tgħid li imma mbagħad fil-proprjetà tagħha iktar, imma pereżempju dik hija naħseb step il qudiem li inti mhux qed titfa' xi ħadd ta' 24-25 f'dawn il-prezzijiet għoljin u jrid forsi jibda familja, jiżżowweġ. Eżatt, għax imbagħad kulħadd jaħdem ħinijiet bladdoċ, ġifiri, il-ħajja tagħhom issir xogħol, ġifiri aħna qed nipproponu li pereżempju għal 10 snin il-gvern ikollu daw il-binjiet jkunu dedikati għal żgħażagħ, meta ngħid żgħażagħ aħna naħdu spenta 35 years, ġifiri. Li għadhom ħarġin mill-iskola jew għandhom forsi paga mhux daqshekk tajba. Jew għadhom ħajibdew il-familja tagħhom li jkunu jistgħu joqogħdu f'dawn l-appartamenti. Iħarsu kirja baxxa u fl-istess ħin iġemmaw sabiex ikunu jistgħu jsibu sajhom. Issa testa' forsi tispjegana daqsxejn ukoll x'inhu l-Youth Forum taż-żgħażagħ. Il-Youth ġed nitaqax dan huwa suġġett li huwa jiena il-Youth Forum huwa naqbel miegħu perfettament, ġifiri huwa xi ħaġa tajba ħafna, imma tajba jekk tiġi implementata kif suppost. Ġifiri, il-Youth Forum ġi format f'Jannar ta' 2024, ġifiri staddejna sena u 3 xhur mindu ġi format, imma met inti issaqsi jiena il-insaqsi il-Prim Ministru, il-Ministru tal-Edukazzjoni u żgħażagħ sar fih dan il-Youth Forum. Ġifieri xi ħaġa waħda li ħarġet minn dan il-Youth Forum. Xi ħaġa waħda f'sena u 3 xhur, ħalli ngħid sena għax meta saqsejt il-mistoqsija kien Diċembru, kien l-aħħar ta' Diċembru, ħadd it-tweġiba f'Jannar. Il-Ministru jgħidlek saqsi il-Prim Ministru, ġifieri uffiċjalment f'mistoqsija mhux qed ngħidha. Il-Ministru batni fuq il-website tal-Youth Forum jiena all-right għalli bħal speċi l-informazzjoni li trid issiba fuq din il-website. Jiena dort insomma qatt tindur kull section u ma kien hemm xejn. Min hemm fil-Youth Forum, inkluż iż-żgħażagħ u il-Segretarju Parlamentari żgħażagħ u l-Ministru, PRs li joħorġu minn Kastilja, affarijiet fuq il-Prim Ministru, ritratti tal-Prim Ministru, jiena fis-sens u li nipprovaw bdejt insaqsi meta u l-Prim Ministru qed jgħid li ntaqgħu kemm il-darba jekk missejra żbal intaqgħu 13 il-darba. Imma tajjeb, jiena nixtieq li tmur tajjeb kemm jista' jkun din il-ħaġa, anke speċjalment li għandna grupp ta' żgħażagħ li qed jagħtu l-ħin tagħhom qed imorru hemmhekk jekk verament intaqgħu kemm il-darba qed imorru hemmhekk jagħtu l-ħin tagħhom, jagħtu l-opinjonijiet tagħhom, imma il-Gvern x'inhu jagħmel bihom dawn l-opinjonijiet? Għax imbagħad tisma' kellna dibattitu konna fuq Extra u il-kollega Onorevoli Cressida l-ewwel ħaġa li qalet tiftaħar fuq dan il-Youth Forum kemm il-Partit Laburista qed jaħdem maż-żgħażagħ u qal da x-xogħol li qed isir mill-Youth ġej staqsejt tilaq
all right, mhux problema, tila jinnek nħu ma tista' tini waħda u ħaġa waħda li sar minn dan il-Youth Forum. U bħasbeċi għalt li istantuk l-informazzjoni, mhux problema, ta' xini l-insaqsi da kien xarejn ilu għadni bla informazzjoni, ġifieri. Assana d-dija. Diki, fil-sens, hija xi ħaġa tajba ħafna u jiena ma nkunx irid immaqdar affarijiet, speċjalment fejn naf li qed jagħtu spazju li żgħażagħ, imma jien li nara xi ħaġa bħal di. Jien fl-opinjoni tiegħi di qed tiġi li l-gvern qed juża dan il-Youth Forum biex pereżempju jkun hemm dibattitu fuq iż-żgħażagħ bħalma kien hemm fuq Extra, ngħidu x'qed nagħmlu, ma qed ngħidu xejn. U noħorġu hemm barra u dejjem ngħidu għax aħna qed naħdmu għaż-żgħażagħ, jiena li qed jużaw iż-żgħażagħ qed jgħidu li hemm dan il-Youth Forum x'qed jiddiskutu ma nafux, x'qed jiġri ma nafux u x'ħajoħroġ minnu. Ma nafux, ġifieri nut li n-nies hemm barra ngħidu aħna taf kemm naħdmu għaż-żgħażagħ għamilna dal-Youth Forum. Tajjeb, imma x'ħareġ minnu? Naħseb aħna mhux jiena biss naħseb il-poplu Malti jekk qed nagħmlu dan il-Youth Forum direttament mal-Prim Ministru naħseb kulħadd ħaqqu ikun jaf at least ħaġa waħda li ħarġet minnu f'sena u 3 xhur dan il-Youth Forum. Jekk verament imbagħad qed niftaħru bih għax biex kieku ħallejna fil-kexxun, imma dawk kullu ċans li jkollhom jiftaħru bih kemm qed nagħmlu għaż-żgħażagħ, imma x'qed nagħmlu għaż-żgħażagħ, x'qed joħroġ minnu dan għaż-żgħażagħ. Forsi issa wara da jisim tismani kressi daw tgħid blaħa kelli ngħidu l-informazzjoni. Mela, biex inkomplu daqsxejn mal-edukazzjoni, f'Malta wkoll qed għandna problema tal-early school leavers, ta' min hija realtà. Again, għalkemm nonfqu miljuni ta' flus fl-edukazzjoni xorta, sfortunatament numru ta' żgħażagħ jitilqu kmieni mill-iskola. U daw ovvjament jispiċċaw b'nuqqas ta' ħiliet fil-ħajja tagħhom tax-xogħol, u jispiċċaw eventually daw bi problemi finanzjarji pis fuq il-pajjiż. Kif tista' tissolva daqsxejn di l-problema forsi tal-school leavers? Jiena naħseb li din hija waħda mill-problemi li wkoll kif semmejt qabel f'edukazzjoni fil-li aħna nimplementaw il-one size fits all system li inti student l-eżamijiet biss huma l-importanti. Mhux kulħadd għandu l-istess kapaċitajiet u mhux kulħadd forsi kapaċi jmur jagħmel eżami ma fl-istess ħin kapaċi jagħmel ħafna iktar affarijiet. Ġieli jkun kapaċi għal iktar. U ġieli jkun kapaċi. Ma dik hija waħda mill-problemi li inti għandek żgħażagħ li ma jħossuhomx komdi fis-sistema edukattiva u forsi anka ħabba forsi sitwazzjonijiet li jkunu fihom id-dar, forsi ma jisibux daqshekk support biex ikunu jistgħu jkomplu. U allura jifqu dik hija problema ġifieri għalkemm aħna għandna l-università għandna l-edukazzjoni tagħna hija bxejn, però kif qatt inti waħda mill-inqas compared ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa li jkomplu l-istudji tagħhom għandna increase kbir ta' early school leavers. Din hija problema u naħseb li l-ikbar ħaġa biex tittekilja din l-ixxu hija li nagħmlu revamp tas-sistema edukattiva. Ġifieri bħalissa s-sistema edukattiva tagħna kif hija biss għal ħanuża l-kelma l-istudent normali. L-istudent normali li ħafna jmeqax, inklusiv ma konx naqafu din is-sistema, ma jiena forsi nista' ngħid li sibt forsi l-ġenituri 24 hours fuqi u ħin kollu jaraw sort of li nibqa' miexja li nibgħod għax ħankun onesta naħseb kieku ma kienu xu ma kieku jiena naħseb ukoll kont inkun fadda minn dak għax is-sistema edukattiva speċjalment qabel low levels, xina n-nistit u bija jimdirom jena iktar ħagġa li sib diffiċli kienet low levels tal-A levels u laqqas l-università ma low levels sibtaw mis diffiċli. Għax inti forsi għandek suġġetti li inti ma tkunx tħobb imma tittamilhom bil-fors. Bil-fors jisek dak l-istudju li tittamel dawk l-eżamijiet għandek żewġ eżamijiet kienu fuq satejn il-wieħed li inti taf mela jekk ma ngħaddix minn dak l-eżami ħanfalli, allura x'kurax kien itik inti li tgħid isma' jekk nagħmel dil-biċċa ma wkoll ħanieħu marki biex bħal speċi nkompli nżid li ma le kollox kien bbażat fuq l-eżamijiet. U naħseb dik hija problema u naħseb kieku nibdew nirranġaw dik is-sistema, naħseb li iktar studenti ikomplu f'din ikomplu fl-istudju tagħhom. Issa mhux qed ngħid li bil-fors min inti bil-fors kompli fl-edukazzjoni, imma anke li mbagħad aħna noqqas kbira ta' snajja. Dik ukoll. Ġifieri jiena edukazzjoni wkoll. Ħansemmi xi ħaġa li tkellimt fuqha kont il-Parlament, jiena fid-distretti tiegħi għandi ir-regatta. U l-ikbar problema li jsibu hija li l-isnajja ta' kif tagħmel dajsa ta' regatta hija kompletament spiċċat. Żewġ min-nies fadal min jagħmilhom. Żewġ min-nies fadal min jagħmilhom, ġifieri inti apparti li dawn
in-nies ħajoqgħod alright, ovvjament ħajitħallsu iktar għax ovvjament hemm limit ta' kemm ma għalxiex m'għandniex noħorġu kors. Kont tkellimt pereżempju bħal Lemcast, għalxiex Lemcast m'għandix ikollha korsietek semmejt di tad-dajes xi ħaġa ġifieri għax tkellimt fuqha, ma hemm ħafna iktar. Ġifieri ma jfissirx li inti biex meta ngħidu tkompli l-iskola titmur l-università bil-fors, mhux kulħadd maqtuħ l-istess ħaġa, ġifieri jekk inti Lemcast ikompli krea dawn il-korsijiet li jiena naħoss li qed jonqos naqa' minnu Lemcast qed jonqos minn korsijiet li huma iktar hands-on. Max inti l-università għandha forsi ngħidu iktar ibbażata għal fuq il-kodba kemm kif ġat xorta nemmen li hija ħażina kemm aħna bbażati fuq ir-written exams. Imma Lemcast naħseb ukoll qed tonqos li mhux qed ikollha daqshekk daw il-hands-on courses u dawn il-courses tal-isnajja, bħal pereżempju kif semmejt ta' kif tagħmel dajsa, ġifieri żgur li jekk inti jkun hemm dan il-kors, ħajkollok ammont ta' nies li ħajapplikaw forsi mhux ħafna, imma ħajkollok u inti kif dawn għandek dawn iż-żewġ veterani f'dan is-suġġett li jistgħu forsi jgħinu u juru sens ħatmu għalaw, jekk daw ukoll jispiċċaw min ħajallem din ix-xaħa din għax di parti mill-kultura tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Imma l-iskul li ġifieri biex imorru lura s-suġġett, ġifieri din hija waħda mill-problema, ġifieri l-edukazzjoni, sistema edukattiva u kif ukoll jaf ikollok żgħażagħ li jgħidulek jiena ħanieqaf mill-iskola biex imur naħdem għax kif ġa semmejna tant kemm il-ħajja qiegħda togħla. U rrid nibda l-familja tiegħi. U forsi minn aspetta familja tiegħi dewri kien ma nsib xajnuna, allura iktar ħajkolli bil-fors nitlaq ta' 15 mill-iskola u nibda sort of il-ħajja tiegħi, nibda għax inti meta tkun għadek student diffiċli biex taħdem hemm jiena nara studenti hemm min jaħdem full time u jkompli wkoll imma mhux kulħadd forsi jsiba daqshekk faċli. Ġifieri dik hija wkoll problema, l-ħajja tant kemm qed tolja, l-proprjetà tant kemm qed tolja li dawn jgħidulek iktar faċli nmur insib xogħol u nibda naħdem milli nkompli fis-sistema edukattiva. Issa xi ħaġa tajba li hawn fil-pajjiż naħseb kulħadd jaqbel li kważi tista' tgħid unemployment m'hawnx. Però ovvjament il-pagi huma baxxi kumparat mal-għoli tal-ħajja x'inti billi taqla 1500 mbagħad bil-kemm iservuk għalli kellu forsi għal-karozza u dawn l-affarijiet hija problema. Issa fattu ukoll huwa li aħna fl-Ewropa l-iktar pajjiż li qed ikollna economic growth li again xi ħaġa tajba. Però mbagħad riċentament anke fil-Eurobarometer qalu li l-pagi tagħna huma fost l-inqas li żdiedu f'dawn l-aħħar 10 snin. Volderi fl-istess ħin qed ikollna ħafna xogħol u xogħlijiet. Intlejna kulħadd jaf bil-cheap labor. U l-Maltin fil-verità l-average tagħhom mhux jitla' l fuq. Għax mhux qed ikollna xogħol ta' kwalità. Ġifieri kif semmejt dan il-gvern fit-12 sena x'investa f'niċeċ ekonomiċi ta' xogħol ta' kwalità. Ġifieri fejn inti ħajħallilek pagi mhux biss inti għax inti huwa tajjeb li ġib daw it-tip ta' setturi anke għall-pajjiż mhux biex il-Maltin ikollhom xogħol tajjeb, ma x'investa il-gvern laburista f'dawn l-aħħar 12 sena. Xejn, għadu iżomm fuq dak li kien krea il-Partit Nazzjonalista u dik hija problema li inti għandek ħafna nies li fil-waqt kif qatt inti ma tantx għandna nies li ma jaħdmux, imma il-pagi huma baxxi u għalhekk qed tkompli wkoll tiżdied din il-problema ta' l-għolli tal-ħajja li għax fil-waqt li l-prezzijiet qed jolgħu bla doġġ mhux biss Malta, hija xi ħaġa ħalli lex jiena ġifieri inħobb nitkellem l-affarijiet kif suppost, u ma nħobbx ngħid għax Malta, anka ġifieri kif semmejt qabel il-Youth Eurobarometer wera li iż-żgħażagħ tal-Ewropa kollha jsibu li l-għolli tal-ħajja waħda mill-prijoritajiet tagħhom. Ġifieri il-prezzijiet qed jolgħu kullimkien bla doġġ. Però aħna u Malta mbagħad qegħdin f'sitwazzjoni fejn inti għandek waħda mill-inqas pajjiżi li għandna bħala minimum wage il-pagi baxxi. Veri dawn mbagħad itnej flimkien, they counter each other. U inti għalax il-gvern ma investix f'xogħlijiet f'niċeċ ekonomiċi kif suppost u kif il-Maltin għandna bżonn biex aħna jkollna ħajja aħjar u pagi aħjar. Ġifieri, naħseb dik hija waħda mill-ikbar problemi għax għandna din il-problema, ġifieri għandna ħafna nies jaħdmu, però
li inti taqla minimum wage jew ftit żgħira above mill-minimum wage, ma naħsibx li hija feasible, speċjalment għal ħajja u l-ħajja kemm qed tola llum il-ġurnata, ġifieri speċjalment għal żagħżugħa li għadha tibda il-ħajja tagħha li inti taqlalek u qed inkun ħanin li inti fil-bidu taqla 1500. Taqla 1500 meta tibda forsi taħseb għal post, ma nafx forsi tittiżżewweġ. Dik hija l-problema li aħna hawn Malta iffukajna ħafna fuq all-right li rridu nuru li m'għandniex qatt fil-pajjiż da, imma fil-verità billi għandek ammont kbir ta' nies li qed jaqalgħu minimum wage jew ftit żgħir iktar minn minimum wage, dak xorta mhux tajjeb għall-pajjiż. Ġifieri inti trid li jkollok Maltin li qed jaqalgħu pagi kif sax inti mbagħad terġa' ddawwar ukoll l-ekonomija biha inti dak li taqla ħalli ma ngħidx kollox imma nofsu tliet kwarti minnu ħajerġa' jdur lura fl-ekonomija x'tixtri u da, ġifieri hija circle, imma dan il-gvern minn aspettat. Issa hemm sfida oħra li għandu l-pajjiż għax għalkemm il-pagi huma importanti huwa il-well-being tan-nies u anke fejn tidħol problema ta' saħħa mentali. Sfortunatament qed ikun hawn ħafna fosthom anke ħafna żgħażagħ. Bħala soċjetà kif forsi nistgħu ngħinu biex dawn il-problemi joqgħu? Ara naħseb waħda mill-ewwel ħaġa hija li kif semmejt ukoll anke spazji miftuħa, ġifieri jiena meta ħadd il-rwol ta' spazji miftuħa l-ewwel ħaġa li ġiet nifmoħħ hija s-saħħa mentali. Għaliex aħna ngħixu f'pajjiż li fil-waqt huwa pajjiż sabiħ, però huwa pajjiż bil-ġenn, pajjiż żgħir, pajjiż li sfortunatament il-ħajja tagħna tant kemm tkun maġla qed tkun mimlija pressure. Kemm biex naslu mix-xogħol, jew biex tmur l-iskola, jew biex tmur tiġbar it-tfal, jew dal-ħafna ġiri, niġu b'ġurnata li dak l-istress mhijiex tajjeb. Għal ħadd mhu tajjeb, imbagħad speċjalment ta' xi tliet sigħat fit-traffic, it-tension tibbilġa ġifieri. Allura l-ewwel ħaġa hija għandna postijiet ta' kwiet, postijiet fejn il-familja jistgħu jmorru, mhux ħanejdlek li jmorru kuljum għax ma tistax tmur kuljum imma li tgħid għal darba fil-ġimgħa mmort arja nadifa. L-ispazji miftuħa u dik hija xi ħaġa li jiena nitkellem ħafna fuqha u inti wkoll kif iżommu dan l-ispazju miftuħa li x'inut li naraw kemm qed jinfetħu spazji miftuħa, ma jekk wara li jinfetħu jitħallew jaqgħu biċċiet, x'inhu l-punt li nfetaħ dan l-ispazju miftuħ. Ġifieri aħna bħala partit nitkellmu ħafna fuq is-saħħa mentali. Flimkien ma' l-MZPN li hija l-Fera taż-żgħażagħ ħarġu policy paper bil-proposti fuq saħħa mentali u kif nistgħu ngħinu mhux biss naspett tal-gvern, ma kif aħna nistgħu ngħinu xulxin ukoll għax fl-aħħar mill-aħħar is-saħħa mentali hija xi ħaġa speċjalment wara l-COVID. Aħna wkoll irridu nagħtu s-sem tagħna, ġifieri mhux xi ħaġa nistgħu ngħidu biss minn aspett ta' gvern. Imma hemm iktar x'jista' jsir u dil ħaġa pereżempju fuq spazji miftuħa hija xi ħaġa tajba li inti anke forsi wara ġurnata twila jekk inti fil-lokalità tiegħek għandek ġnien li għandu d-dawl kif suppost li mhux imkisser mhux kollu u għandek siġar u pjanti dali tista' tmur tgħid għamilt nofsija nimxi forsi rilassajtna anke jekk mort tard. Fimt għalhekk huwa tajjeb li jkollu d-dawl huwa xi ħaġa li naħseb hija tajba. Ġifieri aħna bħala partit nitkellmu ħafna ma dik hija kollox jibbilġa fuq x'if kemm inna nsemmu affarijiet loli tal-ħajja dawn huma kollox li jibbilġaw fuq is-saħħa mentali, u speċjalment wara l-COVID rajna pressure iktar qawwi għax naħseb fi żmien il-COVID li kulħadd kien jisu naqa' waħdu da ħallit iktar effetti fuq saħħa mentali. U naħseb illum il-ġurnata qed nibdew noħorġu naqa' minnha, imma l-effetti xorta hemmhekk għadhom u għalhekk irid ikun hawn dawn il-postijiet fejn ikunu postijiet ta' rilassament. U fl-istess ħin ma jkollx dik il-pressure ukoll li titmur u tonfoq il-flus illum il-ġurnata ġejna Malta kull ħaġa li tagħmel tonfoq il-flus. So għandek dak il-post li tista' tmur tgħid qed naqa' l-kwiet qed tirrilassa u forsi qed taqta' naqa' mid-dinja tal-ġenn ta' dan il-pajjiż li aħna ngħixu fiha. Mela, inti taħseb li forsi l-qoddim ikun hawn anke eżempju ġol iskejjel. Għax kif qed inti qed ikun hawn ħafna problemi tal-ħajja, però li l-żgħażagħ u forsi anke l-tfal nibdew nagħlmuhom ġol iskejjel kif jaffrontaw il-problemi tal-ħajja. Għax donnu għawis iż-żgħar
ħafna drabi ma li jsibu problem, forsi għaw ħafna fsit, żejjed, li mbagħad meta daw jintaqgħu fil-ħajja ta' kuljum u forsi fuq il-postijiet tax-xogħol u anke f'relazzjonijiet ma jkunux kapaċi jħendeljaw is-sitwazzjoni u Huwa tajjeb naħseb li jkun hawn dal-courses, anka pereżempju forsi li minn jien naf, pereżempju kif tagħmel budgeting li inti tkun l-iskola u titgħallem kif meta forsi tikber, mhux bil-forsi kollok familja anke tkun tgħix waħdek kif tibbudgetja pereżempju ċertu il-flus u anka kif tfaddal jew l-iktar affarijiet bażiċi it-taxxa l-ennaj. Dak ħafna nies qabel ma jmorru fid-dinja tax-xogħol nemmen li għandu jkun hemm kors. Mux li jkun dak li kors, inti, eżat, kors tal-ħajja, iwa, naħseb li huwa importanti, mux bis fuq distaħħa mentali bis, imma li inti meta tikber tgħid jiena naf forsi, naf xi tfisser it-taxxa, naf xi tfisser l-ennaj, naf kif għandi nagħmel ċertu budgeting, naf kif forsi rid naqsam ix-xirja, kif irid affarijiet bażiċi li kultant ngħadduhom for granted, imma mbagħad meta niġu fiha nkunu nafu. U l-istess bħal din bat tas-saħħa mentali li fil-waqt li tista' tkun preparat u forsi ħalli inti moħħok ukoll ma tibda taħseb fuq ċertu affarijiet imma mbagħad meta tkun fiha verament issib lajnuna. U għalhekk huwa importanti li aħna anke bħala gvern għax semmejt li fil-waqt li kulħadd irid jgħin kulħadd, il-gvern irid ikollu aspetti eżatt u faċilitajiet li jagħti mill-dawn in-nies li qed ikollhom ċertu problemi ħalli ngħinu u mhux inħalluhom fis-sitwazzjoni li jkunu fiha. U fil-waqt li nistgħu nagħmlu preparazzjonijiet, però titkun fiha l-ħaġa li ħanitkellem minni jiena titkun fiha l-ħaġa jiena ġieli għaddejt minn momenti hekk li tkun ta' 27 tidħol fil-Parlament dik il-ħajja mhijiex daqshekk faċli għall-bidu, speċjalment tkun mara. Allura jisek tibda toqgħodna iktar attenta x'inna u jisek tidħol fik innifsek u eħek u ma fija xejn ħażin billi tfittex lajnuna, naħseb ħażin jekk ma tfittix għax naħseb kulħadd ikollu bżonn xi naqa' tip ta' għajnuna u aħjar tfittixha qabel millu meta jkun tard wisq. Problema qudiemek. Issa, iż-żgħażagħ eżempju ġewwa l-MCAST inna ma nafx kemm ixara għaddejjin dak kellhom problemi bir-riżultati ma rridx jikkorreġulhom il-karti imbagħad jekk mhux se żbar ħarġu marki l-istess għal kulħadd kemm għaddew. Dil problemi ilha għaddejja xhur. Naħseb ma stopitx. 3 snin għaddejjin tal-MCAST. Tajjeb ħafna. Issa x'qed tipproponu biex dil l-affarijiet forsi tissolva. Għax mhux fair fuq l-istudent. Aħna nemmnu ġifieri aħna kellna press conference ukoll ġimagħtejn ilu l-MCAST ġifieri aħna bħala partit kemm flimkien ma' x-shadow għall-edukazzjoni Justin Scambri u anke Evan Castillo għamilna kemm il-press conference u dejjem ġifieri aħna favur l-allima li l-allima bid-dritt tagħhom jieħdu dak li bid-dritt huwa tagħhom daw mhux qed jitolbu għal affarijiet żejdaw u kif da mhux qed jibdew jiddiskutu daw ilhom għaddejjin li suppost daw għamlu agreement 3 snin. Wasalna kieku qed jiddiskutu l-agreement li jmiss. Kieku da ġie magħluq. Jiġifieri jiena ħanitkellem aspett ukoll l-istudenti bħala għaż-żgħażagħ, ġifieri inti għandek żgħażagħ li minflok qegħdin igawdu is-sistema edukattiva ġifieri qegħdin jinvolvu ruhom, jinkwetaw fuq l-eżamijiet u kif ħajmorru tajjeb fuq eżami u jinvolvu ruhom fl-qdiet li jkun hemm fl-MCAST f'dal-każ, qegħdin jaħsbu ħanigradwa jien ħanitlaq tieni sena ħanieħu il-marki li ħaqni jekk nuħu l-administrative pass li hija problema kbira ħajr nexxi li nuħu l-warrant għax il-warrant ma jiġix aċċettat b'administrative pass jekk immur infittex xogħol issa wara li nigradwa u min ikun qed jara l-CV u t-transkript qed jara administrative pass compared ma' student ma' nies oħra qed ifittxu xogħol li għandhom il-marki tagħhom normali. Bil-fors ħad tkun qed disadvantage għax forsi ħallija bħalissa kulħadd jaf forsi li xi tal-MCAST ma jgħidu 10 snin oħra ħadd intnesa di tal-MCAST imma dawn l-istudenti fuq it-transkript tagħhom xorta ħajkollhom administrative pass. Jiġifieri din iktar ma ħadd tkompli żżid, speċjalment tal-istudenti dak kollu li qed jitilfu, dawn l-opportunitajiet kollha li qegħdin jitilfu anke minn aspett ta' prattika. Ġifieri għandek studenti li fejn inti il-kors tagħhom jirrikjedi li jmorru jagħmlu l-prattika
qed imorru jagħmlu l-prattika għax il-gvern nagħmel agreement biex imorru jagħmlu l-prattika, però dawn ma qed jieħdu l-ebda tip ta' feedback. Ġifieri, all right, smur, forsi toħrob, ma jekk inti qed tagħmel xi ħaġa ħażina, anzi ħadd idra tagħmel dik xi ħaġa ħażina. Għax memħat minn qed itik il-feedback u jgħidlek isma' dik tagħmel hekk, darb'oħra għamilha hekk. Ri dawn huma kollha konsegwenzi li żgħażagħ l-istudenti tal-MCAS ħajibqgħu jġorru. Ġifieri iktar ma jkun ma jinqata' dan l-agreement ma jsirx, dawn l-istudenti ħajjibqgħu jġorru dawn l-affarijiet magħhom. U there's no remedy għax jiena kemm il-darba nsaqs il-gvern ma x'ħajamel il-gvern biex ipatti dawn in-nuqqasijiet, imma fil-verità x'hemmx tagħmel, dawn tilfuhom l-opportunitajiet tagħhom, forsi jistgħu jirranġaw forsi l-administrative pass jerġgħu jagħmlu l-eżamijiet, imma xiex għandhom jerġgħu jagħmlu l-eżamijiet. Ġaqdu tkun sensejt. Mhix hekk, jiġifieri għax ħanibqgħu għoddejjin biha, vera, xi ħadd irid jieħu responsabilità, il-gvern irid jieħu responsabilità, imma x'ħajamel ta' dawn snin li dawn l-istudenti qegħdin jitilfu, l-opportunitajiet li qegħdin jitilfu. Hemm min, pereżempju, applika għal xogħol kien qiegħed fl-aħħar sena għax ma ħarġux il-marki tilef ix-xogħol. Għax kemm ħajdum li ma nagħtix tort l-employer jiena li għax ġejlek kemm ħandum nistenna biex nara li dil-persuna ħadd igradwa, ħaġġib il-marki biex tiggradwa. Ġifieri dawn huma kollha opportunitajiet li ntilfu u ma jistgħux iġibuhom lura. Il-gvern x'ħajamel biex iġibilhom dawn l-opportunitajiet lura, x'ħajjiġri biex il-gvern itihom lura l-esperjenza edukattiva li tilfu. Mhix hekk. Mela, issa taħseb li għaw numru ta' żgħażagħ qed joqogħdu lura milli jidħlu fil-politika għax kultant għawis attakki personali, voldi flok nattakkaw l-argumenti, nattakkaw nispiċċaw in-nies u bil-familjari u dak li jkun jgħidlek x'ħan idħol nagħmel fil-politika. Enti bħala żagħżugħa kif tara di u forsi kif tħeġġeġ iż-żgħażagħ biex jidħlu fl-aħħar mill-aħħar irid ikollna żgħażagħ li jidħlu fil-politika bil-fors. Ekku, jiena ara, il-ħajja politika mhux faċli u llum il-ġurnata bil-medja soċjali saret 10 times more worse naħseb milli kienet qabel. Naħseb il-ħajja politika tkun aħjar mingħajr il-medja bħal Facebook, speċjalment għax aħna Malta nsaw ħafna l-Facebook. Ġifieri anka li li issib nies ikunu wara keyboard u anka ġieli jkunu fake profiles u jibdew u jgħajru, ġifieri jiena dik u jgħajru fil-personal għax jiena li tgħid li isma' jiena ma naqbilx miegħek fuq dil-ħaġa. It's okay, għandu dritt, jina bħal maħna da bħal ma nejda u kol minn aspetta parlament jina meta nqom nitkellem ma nqomx biex nattakka, nqom isma' din ma qbilx, ejja nsibu xi ħaġa ħjar jew di tista' ssir aħjar billi ssir hekk, ma fiha xejn ħażin billi titkellem. Imma l-attakki personali, ġifieri jiena ma nagħtix tort żgħażagħ li ma jridux jgħixqu il-politika, jiena kemm ili kandidata u f'dawn it-tliet snin għax dax-xahar nagħlqu 3 snin mindu kien hemm l-elezzjoni. ħankun l-esta kemm il-darba ħsibta, għax tant kemm tibda tgħid imma jiena x'qed nagħmel, imma jiena tħalt f'linja tajba. Jiġifieri m'intihomx tort, żgħażagħ jgħidulek jiena għadni nibda l-ħajja tiegħi, għadni nibda l-karriera tiegħi, ħanidħol f'settur li huwa daqshekk ħarx, speċjalment lejn mara, għax ma tkun mara u żagħżugħa tkun għar. U din naħseb turi wkoll anke ċertu kummenti fuq Facebook. Imma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad taf x'ngħid, jekk temmem xi ħaġa għamilha. Ġifieri jiena dik kienet il-dak tiegħi, jiena kellha ħafna ħbieb li qalu li imma inti għadek żgħira tanġa ħadd tidħol fil-ħajja politika li ħadd toħodlok over ħajtek għax dik oħra, dik toħodlok ħajtek. Speċjalment fil-weekends għax inti kollok ħafna attivitajiet u dawk ħajsiru fil-weekend rari kollok xi ħaġa fost il-ġimgħa. Jiġifieri ma jiena nemmen li jekk xi ħaġa temmen fiha you should go ahead and do it, għax xorta ħatibqa f'moħħok li xi ħaġa tittamilha. U jiena l-inqas minn dik il-ħaġa, dik li jisni kont bejn ħaltejn nagħmilx dal-pass jew le. Imma ħadd gost li anke fil-kunsilli lokali rajna ammont kbir ta' żgħażagħ minn żewġ naħat li vera ħadd gost. Kemm telgħu żgħażagħ kellna sa 16-il sena li telgħu fil-kunsill lokali, ġifieri ngħidulhom proset u jiena ħanitkellem ġili kien hemm ma tal-Labor li tkellimt magħhom, imma l-iktar li ġi kelma ta' Sanisti, imma jgħidu li forsi li jsibu affarijiet diffiċli speċjalment biex jaqbdu għax inti sakemm taqbad is-sistema u sakemm taqbad ir-rutina li inti tittidra u l-affarijiet kif imorru hija diffiċli. Imma jekk ma taqtax qalbek u tkun determinat li ħa tagħmel xi ħaġa, naħseb m'għandek tħalli xejn waqfek għal lavorja mhux faċli, speċjalment il-kummenti fuq Facebook u din nibqa' ngħidha u nibqa' ngħid li
huwa tajjeb li nesprimu l-opinjoni tagħna ma jfissirx li għandna naqgħu. Għax tisma' u ngħid in-nisa għax tisma' ċertu kummenti speċjalment li n-nisa mhux ħan nirrepetihom hawnhekk. Ikunu ma nimmaġina qatt jgħidu hekk fuq xi ħadd ikun minn liema partit ikun, ma nimmaġina qatt jgħidu daw il-kummenti pereżempju lir-raġel li jkun fil-politika, ġifieri. Mela, ftit ilu inti u l-kollega Yves Borg Bonella staqsejtu fuq l-infiq ta' Project Green. U meddera jidher li dawn nafqu iktar f'reklamar sista mill-nżaraw siġaru l-affarijiet li suppost ikunu green, insomma. Dawa minnu u jagħmel sens hekk hekk. Ħara, ir-reklami huma importanti biex inti persuna li jkun id-dar, pereżempju, qed jara fil-każ ta' Project Green qed jara pereżempju fejn jista' jmur viċin il-lokalità tiegħu, jekk m'hemmx fil-lokalità tiegħu viċin il-lokalità tiegħu. Imma l-problema meta kif qed inti tonfoq iktar fil-reklami milli tonfoq verament il-proġett innifsu l-proġetti u anke il-maintenance għax jiena naħseb li l-ikbar problema huwa l-maintenance iktar milli għax ġon qed jinfetħu. Imma l-maintenance tagħhom il-problema, anke dawk li ġa kienu hemmhekk qabel. Imma f'dan il-każ tal-reklami, ġifieri jiena għamilux ukoll għamilt mistoqsija lil Owen Bonnici tal-Kultura fuq Eurovision fuq kemm intnefqu kemm kien hemm reklami tal-gvern, it was mistoqsija ġenerali ġifieri, kemm entitajiet tal-gvern, kemm ġew jiswaw ir-reklami tagħhom u għalli mistoqsija sensittiva. Irina, għadni sissa niprofa nifhem xem sensittiv, mux faħam l-ħad daw taxxi tal-poplu, ġivi naħseb il-poplu, jien ma jinteressanix reklami li kienu ta' kumpaniji privati, setaw iċċarġ, imma naħseb entitajiet tal-gvern li tara reklami kunu 5 minutes ġieli ta' 5, 6, 7 minutes ġieli u jkollhom mhux wieħed. Tiġi propaganda. U xek dikhi, għax meta tinti tara l-Eurovision li fil-waqt li naħseb kulħadd jieħu gost jara l-Eurovision, tara nofs ir-reklami kienu tal-gvern, ġifieri minn għal kull section jekk kellek 10 reklami, kellek 5-6 kienu relatati mal-gvern, dik hija problema. U ma tistax tgħidli li inti li aħna maħniex intotalati nkunu nafu l-entitajiet kemm nefqu fil-reklami tal-Eurovision u l-istess bi Project Green, ġifieri il-gvern qed naraw li l-ikbar ħaġa li qed jagħmel hija propaganda fejn jidħlu programmi bħal Eurovision u bħal programmi oħra l-kbar li jsiru fuq it-TVM li ħin kollu bir-reklami fihom li jiena ma nistax nifhem fil-waqt li huwa tajjeb li tirreklama għaliex inti tgħid in-nies ikunu aware, pero to be aware u hemm biex tagħmel propaganda u dal-gvern bir-reklami kemm Project Green kif ukoll l-entitajiet oħra dik li qed jagħmlu. Fil-każ ta' Project Green għandna ħafna ġonna li huma b'nuqqas kbir ta' manutenzjoni li l-manutenzjoni ta' wkoll ta' Project Green u nemmen li dawk il-flus. Nofshom għall-inqas tar-reklami ħaqhom kienu jmorru fuq il-manutenzjoni, mhux qed naraw ġonna jaqgħu biċċiet u mhux qed ngħidha jiena jekk tidħol fuq il-medja soċjali jitkellmu ħafna nies fuqhom. Kif qed inti semmej daqsxejn ukoll il-maintenance tal-ġonna u fil-fatt hawn min jargumenta l-ispeċi jgħidlek hawn diġà kważi ġonna b'mod naturali, ġast mitluq intelqa tal-bambin, għax ġielu ma nużawx lilhom ukoll, speċi nirranġawhom. U l-viżjoni tiegħek bħala kieku Project Green xi tkun? Mela, jiena naħseb li aħna bħala għandna ħafna ġonna kemm minn aspett naturali kif ukoll ġonna li kienu infetħu fi żmien in-nazzjonalisti li llum tħallew jaqgħu biċċiet da kollu biex jgħaddu ftit snin u ngħidu ftaħnihom il-ġdid diġrati ġifieri fl-Adventure Park tal-Taqali. U bħalis qed tiġri wkoll fil-ġnien Kottoner daw tinsemmilek hekk u forsi nitkellem aktar fuq ġnien Kottoner għax insegwih aktar ukoll għax qiegħed fid-distrett tiegħi. Imma ġnien li infetaħ u ntnefqu ħafna flus fih u kien ġnien kbir sabiħ ħallejn neħjaqa biċċiet biex issa il-Ministru qed tgħidilna li ħaterġa' tonfoq ma nafx kemm il-miljun biex terġa' tagħmlu mill-ġdid. Ma kieku dan il-ġnien ma ħallejn neħjaqa biċċiet. Kieku żammejna l-manutenzjoni li kien hemm bżonn fih. Ma kenniex għalfejn issa ġejja u ħaton fuq ma nafx xi 2 miljon biex terġa' tirranġa dan il-ġnien. U għatajjeb li jkun kif suppost il-ġnien imma m'għandniex għalfejn ħallu ħjaqa biċċiet mbagħad nirranġaw. Diet tiġri rutina f'ħafna ta' ġifieri għax jiena saqsejt ukoll pereżempju x'tib ta' manutenzjoni sar f'dan l-istin kollu, pereżempju baħna naqal bankijiet jgħidlek, ma dik mhux maintenance ta' ġnien, ġnien ġbida ġnien
ma tmurx fih bil-lejl, per eżempju, għax t-dejja, mux, tant kem ħalluħ jaqa biċċiet, biex issa, per eżempju, stana d-dihla, niġu nejdu mor naqtaw iż-żagarella u ftaħ neħmi ġdid, imma intnefqu l-flus il-poplu biex sar l-ewwel darba. U jerġgħu jintnefqu l-miljuni biex jerġa' isir għattini darba, meta kieku ħal minna l-manutenzjoni fih, ma kienx ikal fej nħanfu daw il-flus kollha. Jiena li Project Green, jiena nejdu l-om proset tal-ġonna li jett jiftħu. Jena veri anka ġili attendejt u nfetħu ħafna ġonna anka specialment nfetaħ l-axar wieħed li attendejt kien il-Marsa. Palissa ma sax niftakar xismu ma ġivri kien ġnin u vera kien sabiħu da imma u semmejta fil-parlament għattissa nispera li ma murx per eżempju xarajn oħra fih jew ħasib u nibda nara ma nafx siġar mhux kif suppost bankiet jitqaxru. Dik hija l-problema u naħseb jiena kieku kelli tgħidli x'inhu l-pjan tiegħek għal Project Green ma nemmix li għandna biss nifukaw l-importanti li niftħu ġonna bla doġġ. Ejja anke l-ġonna li hemm anke ġonna li saru fi żmien nazzjonalisti ejja naraw li kollox qed jibqa' up to date u upkeeping tajjeb għax in-nies inut li tihom forsi żewġ ġonna fil-lokalità tagħhom aħjar ikollhom wieħed u jkun kif suppost milli ftaħna ieħor u ħallejna l-ieħor jaqa' biex hekk. Ġifieri u aħna Malta ma tantx għandna postijiet fejn tmur. Mhux hekk għax tal-pajjiż. Iridu jiġu kreati l-open spaces. Imma jekk nikkreawhom kif suppost u nżommuhom ukoll kif suppost li din fl-opinjoni tiegħi hija nuqqas kbir. U naħseb jiena saqsejt mistoqsija biex nara min huma il-suppost qed jieħu ħsiebhom u qalu li l-maġġoranza huma Project Green. So nispera li dawn il-flus li qed jonfqu fuq ir-riklami għall-inqas jonfquhom nofshom ħalli jagħmlu naqa' riklami ma jonfqu nofshom fuq maintenance, fimtu mhux iħallu ħafna jisom fimt jaqgħu biċċiet mhux jaqgħu biċċiet għax ġnien idhom ħafna biex imma inħallu affarijiet żgħar mbagħad jiġu ikbar. U dik hija li mbagħad diffiċli biex terġa' tagħmilhom kif suppost. Issa hemm ħafna tgergier ukoll li jsir mhux miż-żgħażagħ biss minn kulħadd prattikament dawn l-aħħar snin. Kellna permessi li joħorġu fuq ODZ minn għal-petrol station, minn għal-supermarket, mhix xi ħaġa essenzjali li m'għandniex ġew l-pajjiż. Inti taqbel li daw it-tip ta' permessi jibqgħu joħorġu u neqerdu l-ftit. ODZ għandha tibqa' protetta, permessi m'għandhomx joħorġu sakemm mhux verament xi ħaġa bżonn juża l-pajjiż li m'għandekx option oħra li bil-forsi tidħol fuq din l-art ODZ. Pero aħna għandna problema kbira ta' bini bla doċ, bini li ovvjament qed isir fuq ODZ jew dawn l-artijiet protetti li m'għandniex għalfejn, imma dan il-gvern qed jażel li jibqa' dejromblu u mbagħad minn aspetti ieħor jipprova jpatti għal dawn naqasit billi jiftaħ il-ġonna, ġik li għal-kemm hekk qed naraw. Għalhekk daqqa waħda qed jinfetħu bla doċ ġonna li huwa tajjeb ma tistax tpatti għal noqqas li qed tagħmel minn aspett ta' construction b'dak il-mod għax il-bini in-nies mhux biss ġonna jridu manka li inti tgħaddi minn triq u għall-inqas qed tara naqa' eliqi ħdejk mhux biex tgħaddi minn triq u inti tieħu gost tħares lemmu law mhux qed tara bini qudiemek. Ġifieri l-ODZ għandha dejjem tibqa' protetta. Taqbel forsi li jista' jkun hemm inċentiv anke forsi fil-futur li hawn nies li ovvjament privati li jkollhom art kbir, eżempju agrikola u hekk biex forsi daw jkunu jistgħu jintużaw mill-gvern bħala open spaces u ovvjament jibqa' l-art kif inhi mhux forsi l-qudiem tispiċċa żvilupp u hekk. Jiena tkellimt fuq aħna swieqi wieħed mill-ftit lokalitajiet li m'għandu l-ebda tip ta' open space. Fil-fatt ukoll kont saqsejt mistoqsija lill-Ministru għall-Kunsill Lokali u mbagħad qal li tkun iktar speċifika fil-mistoqsija tiegħek għaliex bħal speċi x'qed tagħmel id-definition ta' open space għax ovvjament swieqi m'hemmx u biex ovvjament ma jgħidlix li swieqi m'hemmx open spaces. Aħna bħala partit konna nitkellmu fuq il-problema ta' swieqi, ġifieri swieqi lokalità li qed tikber bla doċ, ġifieri ammont kbir ta' nies, u daw m'għandhomx open space, ġifieri tkellimt kemm il-darba mill-Parlament, ħriġna stqarrija flimkien
kollega Rebecca Borch, pero ma xar xej, u naf biċċert li kienem sita art privata li rrit jew bih jew exchangeja l-art tiegħu ma Marfa. xi ħaġa. Issa forsi tgħid li kien ħajmurna għażejr iktar minn fuq imma fejn aħna qed nagħmlu bla doċċ bini u anke ġenna ma inti tista' tħalli lokalità b'dik il-popolazzjoni bla open space. Ma Nerġgħu tistax. għal mental health. Le, eżatt, jiena nidħol bir-rispett kollu li ma nafx hekk nistax ngħidha lejn nista' swieqi, imma jiena nidħol fiċ-ċentru, nieħu qata' fi-sens mhux għax hemm il-ġen jiena noqgħod il-fgura imma tant kemm għandhom Post bini, okkupazzjoni, karozzi, tibdaw ġifier dan nies ma ħaqhomx ikollhom open space, mhux biex qed ngħidlek li tagħmilhom ta' qali ta' imma billi jkollhom biċċa ġnien li at least anka mhux biss biex imorru fi huma li inti għandhom dik naqa' toqba miftuħa li għandhom naqa arja fija. U dik hija xi ħaġa li dejqitni minn dil ħaġa jekk verament inti qegħdiet hemmhekk biex qed tipprova tagħmel il-ġid tal-lokalitajiet, jekk inti taf li għandek lokalità bħal swieqi li naf li l-kunsill li ilu jitkellem ħafna fuq din il-problema u naf li ntaqgħu kemm mal-Ministru, kemm ma ta' Project Green, kemm mal-Prim Ministru, imma ġara, ma sar xejn. U dik hija problema, nemmen li għandha ssir skema li inti ovvjament toħodha into consideration għax illum il-ġurnata kollox isir profit u biex niftħu din l-iskema biex ovvjament ikun nerba tiħbieb li fimt biex impartulhom l-għalqa jew biex nirranġaw xi ħaġa. Imma jekk għandek lokalità importanti bħal swieqi, żin kull lokalità hija importanti imma b'daqshekk popolazzjoni li daw tħallihom bla open space, xi ħaġa jrid isir daw ilhom snin f'din is-sitwazzjoni u ħajibqgħu probabbli snin f'din is-sitwazzjoni bl-ebda mod il-Partit Laburista mu qed jitkellem fuq din il-problema. Veri nemmen li għandu jsir skema biex inti tuħu under consideration kullu aspett anke skont l-għalqa jew l-art li għandek u l-lokalità, imma ma tistax tħalli lokalità bħal swieqi mingħajr open space. Mela, domanda issa fuq l-enerġija rinnovabbli. Il-gvern jitkellem ħafna, l-ispeċi sfortunatament f'kull tista' tgħid servej li jkun hemm ġol Ewropa dejjem niġu ma tal-qiegħ net. Issa Malta u ħafna binjiet tal-gvern skejjel, uffiċini, però daw sallhom ħafna minnhom laqqas eżempju solar panels m'għandhom. Taħseb li l-gvern għandu jkun ta' eżempju biex forsi l-ħadd ieħor. U anke eżempju mbagħad mhux ikollok solar panels intu taħdejk jibnew jatti iridu għax nies ma tihomx tort ma jeħdux riskju. Le, il-gvern naħseb has to lead by example, ġifieri kif qatt inti aħna għandna ħafna uffiċini skejjel binjiet tal-gvern, però rari ssib xi panelli jew xi ħaġa relatat ma' sustainable energy fuqhom. Imma wkoll importanti li inti kif semmejt għandek ħafna nies li jgħidulek imma jiena jekk ħanamel panelli fuq il-bejt biex tiġi taħdejja sena, sentejn oħra u tibnili u tattili kollox. In-nies ma tihomx tort jagħmlu dak, ma tihomx tort jibżgħu jagħmlu dak l-investiment. Għax imbagħad jgħidulek nkun għamiltu għal xejn għax inti investiment bħal dan mhux ħadd tieħdu dak il-ħin xi ħaġa li ħajdum ma' snin biex inti tieħu l-investiment tiegħek lura. Imma il-gvern peress li kif ukoll tkellimna bla kontroll fejn jidħol il-bini, min ħajħu r-riskju li jgħidlek, orrajt ħanamilhom issa mbagħad naraw jekk taħdejja tibni għalhekk għandna problema kbira wkoll li ma tantx. Apparti li kif qed tgħid inti l-gvern mhux qed jagħmel l-input tiegħu laqqas fejn jidħlu l-binjiet tiegħu pereżempju. Allura kif suppost inħeġġu n-nies li jagħmluhom ukoll. Fuq żewġ aspetti għax il-gvern mhux juri li huwa jagħmilhom u l-biża li l-gvern mhux qed jkunu protetti. Mhux hekk mhux qed jagħti l dawn ir-residenti n-nies li jridu jagħmlu il-panelli li jisma' ħantik il-sigurtà li inti garanzija li inti ħadd tkun protett jekk inti tagħmel is-solar panels pereżempju fuq il. Mela Bernice, ħamorru għall-aħħar domanda, x'messaġġ tixtieq tgħaddi lill-poplu biex jersaq fl-aħħar mill-aħħar lejn il-Partit Nazzjonalista ġintom tgħidu tkunu alternattiva għal dal-gvern fl-aħħar mill-aħħar. Ara, naħseb aħna ġifieri l-ebda partit mu perfett imma il-Partit Nazzjonalista forsi mhux dejjem ħataqbel miegħu, forsi aħna wkoll
bħal mandu kull partit l-idejat tiegħu, però aħna ħankunu hemmhekk u ħanisimgħu u dak li ngħidu nippruvaw issa l-żminijiet għax inti fl-oppożizzjoni tista' tgħid imod, imma mbagħad meta titlaq il-gvern, żmien jinbidel, snin jgħaddu imma il-bażi tagħna qatt ma ħadd inbidel, ġifieri jekk aħna qed nitkellmu fuq xi ħaġa, dejjem ħanibqgħu consistent fuq dak li qed ngħidu. Meta fil-Partit Laburista dik il-consistency m'għadix teżisti sfortunatament illum il-ġurnata. Jiġifieri fil-waqt li forsi ma taqbilx mal-Partit Nazzjonalista, forsi ħajkun hemm ċertu dibatti fuq ċertu suġġetti ma imma minn aspett ġenerali dejjem ħanibqgħu consistent fuq dak li ngħidu u dejjem ukoll ħankunu hemmhekk biex nisimgħu. Issa forsi fġat ma naqblux, imma dejjem ħankunu hemmhekk biex nisimgħu u mhux ħanalqu il-bibien jew mhux ħanatu iden għan-nies biex nisimgħuhom kif sfortunatament illum il-ġurnata qed jagħmel il-Partit Laburista. Jiġifieri aħna anke fejn tidħol li tal-ħajja ġifieri ħafna issues korrenti qegħdin hemmhekk inkollu nitkellmu fuqhom u nitkellmu man-nies u nisimgħu u naraw bil-proposti tagħna kif nistgħu ngħinu għal kull sitwazzjoni. Mela, Bernice, nirringrazzjak ħafna għamilna kważi sija għaddejjin. Niddiskutu nawguralek għal-karriera tiegħek u kemm privata u kemm fil-Parlament. U forsi l-qoddim jerġa' jkollna ċans nitkellmu hekk Alla jrid f'diskussjoni oħra. Grazzi ħafna Melkim u grazzi l-kull min segwina. Mela, grazzi lilkom tal-li kontu magħna lejlu ħeġġukom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.